Il-kumpanija Thomas Group għed t-ċekja tħalset il-vaganza tal ex Prim-ministru Joseph Muscat u l-ministru Edward Zamit Lewis flukanda Hilton fi Fransa ftit ta' snin ilu. Iżda dan il-proċess jista' jieħu fit-tul anke minħabba lil-lukanda bħalissa tinsab magħluqa kawża tal-pandemija tal-Coronavirus. Kien tal-grup Ray Fenek li konferma dan mal-gazzetta d-Molta Independent. Meta mis-sosi, jek setax kien il-kaz li l-vaganza ta' Muscat u Zammit Lewis, ġietom wara ordni minn Jorgen Fenek, il-sit tal-Kompannija Sigrita 17 Black li jazat sena ilu kien ġi arrestat mill-Pulizija. Iżda Ray Fenek għal li anke meta kien direttur tal-grup dak li l-lum u akkużat komplicita fil-qtil ta' defni Karwana Galizja, xorta ma kellu ġrit jat-rigali ta' dan it tip U spiega li da it tip ta' rigali ta' bis bla' approvazzjoni ta' ċermen tal-grupp li dakinar tal-vjaċ ta', ta Muskat u Lewis kien George Fenek, Missir Jorgen u Hurej. Wara li l-medja kienet irrappurtat li l-vaganza ta' zewġ politiċi tal-gvern saret fiż mill-lajta l-2017, Muskat u Lewis konfermaw li marru fil-lukanda tal-familja Fenek, għal l l-eks-prim-ministru għet jibqa' jinsisti li din kienet bis vaganza tal-familja. Madankollu kollu ma weġibx min għal waqfa fil-Lukanda għal kem etjajdu li zjara saret fl-2014. Min barra li bħalissa u akkużat bil kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja, isem Jorgen Fenek jibqa marbutu koll maż zewċin bejet li tal-il-Muskat stess fil berday Parti tal-Ex-Prim Ministru. kif ukoll mal-vjaġġi lejn Las Vegas li jorganizza għall-eks kap eżekuttiv tal-MFSA Joseph Kuxkiri li issa kellu jirriżenja mill-kariga.